Is-sħubija ta' Malta fl-Unjoni Ewropea ġabet magħha bidliet radikali f'setturi differenti f'pajjiżna, fosthom dak tal-ħalib. Settur li fl-aħħar 10 snin ra investiment ta' 57 miljun euro mill-produtturi u l-Malta Dairy Products, dan biex setgħu jadattaw għal kriterji Ewropej. Dan it-tarif jirriżulta minn rapport li sar minn Philip von Brockdorf u Gaetano Buttigieg, riċerkaturi mill-Università ta' Malta. Von Brockdorf spjega kif is-settur tal-ħalib immodernizza biex għandha l-effiċjenza li llum ingawdu minnha. Imma parti mekk ukoll kien hemm ukoll importanti wieħed iżid ukoll l-effiċjenza fuq l-irsiet. Qed għandu hekk fil-fatt l-effiċjenza anki permezz ukoll tal-fatt li n-numru tal-baqar niżlu għal madwar xi 1300 f'għaxar snin. Illum hemm madwar 6300 baqra fl-irsiet kollha, madwar 120 bejn Malta u Għawdex. Il-livell tal-effiċjenza għal kull baqra żdied għal madwar xi 900 kilo f'għaxar snin. Dan seħ b'użu ta' prattiċi u tekniċi ġodda li naqsu l-ispiża tal-produzzjoni. Minkejja dan Brockdorf jinnota kif ċerti żvantaġġi baqgħu jeżistu. L-iżvantaġġi naturali u strutturali baqgħu hemm, ġifieri id-dipendenza qawwija li jfaċċaw lir-raħħala minħabba jimportaw il-muħ kollha u minn barra, ġifieri l-ġwies il-muħ ġej minn barra, ġifieri għandek ix-xerqa mħiruħ u soja. Għandek parti mill-malef li tkabbar fuq 59% tal-art lokali, iva, daka parti sostanzjali minnu jmur għal-baqar ma huwa perċentwal żgħir wisq. Fuq kollox jikkonkludi r-rapport li r-raħħala irnexxielhom jadattaw għas-suq Ewropew li joffrilhom ambjent iktar kompetittiv. Kien hemm titjib fil-kwalità tal-iġene u żdiedet il-kwalità filwaqt li l-prezz baqa' kompetittiv. Tantu hekk fil-fatt meta wieħed iqisu mbagħad il-prezz li jirċievi r-raħħal mingħand l-MDP huwa fost l-ogħla fl-Unjoni Ewropea waqt li però l-prezz finali tal-litru kull litru għal-ħalib huwa fost l-iktar kompetittivi. Dan huwa dovut għal fatt li s-settur hemm integrazzjoni sħiħa bejn ġifieri produtturi u finalment sal-processing plant jew l-MDP. Ħarsa lejn il-ġejjieni, Brockdorf isemmi kif hemm żewġ sfidi li r-raħħala qed jaffaċċjaw. Dawn huma tneħħija tal-kwota u l-isfida tal-klimatika li jaffettwaw il-produzzjoni.